Ġesu ikun id-dawl li jmexxina anke f'mumenti ta' dlaq. U iħeġġiġna wkoll biex aħna meta nirċievu d-dawl tiegħu mbagħad inkunu aħna wkoll dawl għall-oħrajn. Speċjalment bix-xhieda tal-ħajja tagħna u bil-kelma ta' ġid li nistgħu nagħmlu ngħidu. U b'dan mod inkunu dawl għall-oħrajn, għajnuna għall-oħrajn. U dan nagħmluh anki jekk inkunu f'ambjenti fejn meta nippruvaw nagħmlu t-tajjeb naraw isu dlam madwarna. Isu ngħidu din qisha xema żgħira f'ċappa dlam. Kelma Alla tħeġġiġna biex dik ix-xema żgħira inkomplu nixeluha. Għax tagħmel id-differenza, valla pena tixel anki xema żgħira, għax dak ikun dawl ta' għajnuna anki f'ambjent ta' dlam.